Hemm bżonn illi lan tagħna ma jkunx biss li noħorġu mill-grey list tal-FATF iżda li niksbu lura r-reputazzjoni ta' pajjiżna għax hekk biss nistgħu niżguraw li ma nerġgħux nitqiegħdu f'din il-lista. Sostna dan il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella waqt li kien mistieden għal programm Net Live wara l-laqgħa tal-MCSD fejn insista illi namlu żball kbiri jekk il-Gvern Malti jara kollox short term. Jiena nispera li l-fokus tagħna mhux se jkun il-lista l-griża u nieqfu hemmhekk. Għawenet irridu nifmu li bħalma tista' terġa' tmur fuq il-lista l-bajda tista' terġa' ssib ruħi fuq il-lista l-griża. U t-tieni net billi nitneħħew mill-lista l-griża timmaġinawx li l-għada fil-għodu ir-reputazzjoni terġa' tiġi intatta kif kienet. Il-business ma jaħdimx eżatt hekk. Minnaħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Abigail Mamo insistiet li ma jistax ikun li fl-isfond tat-deċiżjoni meħuda mill-Financial Action Task Force l-awtoritajiet iżommu id ibsa fuq il-ħuta żgħira. Hija saħqet li jkun aġir inġust jekk jagħtu eżempju bin-negozji żgħar biss. Ma nemnux li il-focus għandha tkun fuq il-businesses iż-żgħar għax fl-aħħar mill-aħħar inkunu qegħdin immorru għan numri żgħar. Nikreaw livell ta' distress kbira fost in-negozji żgħar li tant huma importanti. Kull speech politiku jibda li n-negozji żgħar huma sinsla tal-ekonomija Maltija. Sewwa ġifieri huma vera sinsla tal-ekonomija Maltija rridu nibżgħu għalihom. Abigail Mamo saħqet ukoll illi rridu naħdmu flimkien bħala pajjiż sabiex noħorġu minn din is-sitwazzjoni kemm jista' jkun malajr għaliex il-jum illi noħorġu mill-grey list biss inkunu nistgħu nibdew nirkupraw. Fil-programm ipparteċipat ukoll il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marthes Portelli illi saħqet illi l-manival għaddiet lil pajjiżna mill-lat tekniku iżda l-FATF ma fdax illi qed jitwettaq l-implementazzjoni li hemm fuq il-karta. Marthes Portelli qalet li hemm bżonn inkunu pajjiż maqut f'kunsens nazzjonali lilin minn narrattiva partiġana. L-ewwel nett bħala pajjiż irridu nitkellmu b'vuċi waħda. Firri naħseb kulħadd għandu l-interess illi jara illi pajjiżna ma jibqax grey listed. Jekk il-pajjiż jibqa' grey listed, ħajbati kulħadd, sijak inti negozju, sijak inti impjegat, sijak inti pensjonant, sija jekk inti minint illi qiegħed tgħix hawn Malta. Hemm bżonn li nkunu front wieħed u nerġa' ngħid li hu tajjeb ngħidulu tajjeb, li hu ħażin irridu ngħidulu ħażin ukoll. Imma fil-waqt li spjegat li l-MCSD talab sabiex jara r-rapport tal-FATF hija tkellmet ukoll dwar il-pjan ta' rkupru pjan li dwaru ma saret ebda konsultazzjoni. Tiġi tagħmel li biss preżentazzjoni ta' int x'iddeċidejt mhuwiex biżżejjed, speċjalment f'dan il-mument kritiku. Ma naħsibx illi jkun għaqli u li kien għaqli illi jiġi quddiem l-MCSD kif ngħidu bil-Franċiż fe komple. Ġifieri preżentazzjoni saret, tlabna ovvjament iktar dettall, però tlabna wkoll l-opportunità biex inkunu nistgħu nitkellmu dwar il-prijoritajiet. Francesco Catania, Net News.